Meta mistoqsi dwar il-whistleblower li żvela abbużi kbar li kienu jsiru f'Għawdex taħt Gvern Nazzjonalista, Simon Busuttil infexxi attakka lill-Ministru tal-Ġustizzja. L-isfortuna li għandna gvern għandna Ministru tal-Ġustizzja, illi qiegħed juża l-liġi biex jattakka l-avversarji politiċi tiegħu. U dik li qed jiġri bil-liġi tal-whistleblower. Busuttil għamel din id-dikjarazzjoni minkejja li huwa l-Avukat Ġenerali li wara konsultazzjoni mal-Kummissarju tal-Pulizija u ma' imħallef tal-Qrati Superjuri joħroġ ċertifikat bil-miktub li jeżenta lil whistleblower minn proċeduri kriminali. L-Avukat Ġenerali jagħmel rapport lill-President tar-Repubblika fejn jiġu mniżla raġunijiet tal-azzjonijiet tiegħu. Iffaċċjat b'dawn il-fatti, Busuttil ma kellux tweġiba. Busuttil il-protezzjoni il-whistleblower min jagħtilu? Naħseb li m'intix l-aħjar persuna tagħmel dik il-mistoqsija għax hemm involut il-Ministru tal-Ġustizzja, mhux hekk? Imma min itielu? Tista' il-Ministru tal-Ġustizzja ġifieri jtielu. Simon Busuttil għamel ġimgħat jaħrab milli jgħid x'intqal fil-laqgħa bejnu il-whistleblower. Wara li taħt ġurament fil-qorti il-whistleblower qal li l-Busuttil qallu bix-xogħol fil-privat, Busuttil infexx jattakkah. Inti kif se tipprova li dak li qal Kawki huwa minnu? Wara ġimgħat jgħid li l-iskandlu Għawdex huwa tfih ta' tajn, issa qed jgħid li l-whistleblower m'għandniex nemmnuh għax għamel affarijiet illegali. Mela jekk tiġi bejn il-kelma tiegħi u l-kelma ta' Kawki, jien inħalli f'idejn in-nies illi jiġġudikaw huma. Irridux jemmnu lil xi ħadd illi jagħmel affarijiet illegali jew lili bħala kap tal-Oppożizzjoni. Il-whistleblower qal li Busuttil kien staqsih għaliex kompla jagħmel xogħol għall-voti meta kien jaf li l-elezzjoni ġenerali tal-2013 ma kienx se tintrebaħ mill-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ukoll kien mistoqsi dwar is-suġġett. Qal li meta tagħti ġudizzju meta tkun għaddejja xhieda tista' tiġi interpretata bħala intimidazzjoni tax-xhud. Tista' twassal ukoll biex persuni oħra li jridu jikxfu affarijiet oħra jibżgħu li jiġu suġġetti għall-attakk. U naħseb għamel żball kbir istituzzjonali bil-mod ta' kif attakka dan kollu. Seta' qal l-affarijiet illi qal modi oħra li jwassal il-messaġġ politiku tiegħu li għandu kull dritt leġittimu illi waslu li jwassal il-verżjoni tiegħu tal-affarijiet mingħajr ma jgħid u jitkellem bil-mod li jitkellem li jista' jwassal biex jimmina l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Staqsejna dwar dan lil Simon Busuttil. Għalfejn tattakka istituzzjonijiet tiegħu darek mal-ħajt?